Surġent tal-Pulizija ġurnata ħallas 23,626 euro wara li l-qorti sabitu ħati li kkaġuna danni fuq sewwieq fi sparatura li tmur lura 21 sena f'Taslima. Fl-20 ta' Settembru tal-1995, Charles Azzopardi kien għaddej bil-karozza tiegħu mit-triq Kwisisana. Quddiem il-qorti sewwieq stqarr li sab żewġ persuni f'karozza weqfin fil-ġenb ta' triq u fil-waqt li wieħed minnhom kellu pistola f'idejh għamlulu sinjal biex iwaqqaf il-karozza fil-ġenb ta' triq. Huwa qal li ma kien hemm xejn x'jindika li kienu pulizija, allura beża mill-intenzjoni li kellhom u ħarab minn fuq il-post bil-karozza. Stqarr li waqt li kien għaddej, wieħed mill-pulizija, is-Surġent Frank Xiberras, dak iż-żmien kuntistabbli, sparalu tir. Għalkemm baqa' għaddej għal ftit metri waqaf quddiem bar jitlob l-għajnuna peress li kien ferut. Konsegwenza ta' dan l-inċident Azzopardi ġie ċertifikat li kien fil-periklu tal-mewt. Żied jgħid li wara li sarlu intervent kirurġiku biex titneħħa l-balla baqa' jsofri minn diżabilità permanenti. Verżjoni kontrastanti żewġ pulizija involuti f'dan l-inċident, Frank Xiberras u s-Surġent Sandro Magro, qalu li waqt ir-ronda bħala membri pajżana tal-iskwadra kontra droga lemħu karozza li qajmitilhom suspett. Irrakkuntaw li qabżu l-karozza ta' Azzopardi li f'dak il-waqt għaddilhom kumment dispreġjattiv. Iddeċidew li waqfuh, imblukkaw it-triq u Magro niżel mill-karozza biex jordna li s-sewwieq jieqaf u indikalu li kien pulizija. Hawnhekk qalu li raw lil Azzopardi jsuq bis-saħħa għal fuqhom. Xiberras ħareġ l-arma tas-servizz u spara tir li huwa jgħid kien intenzjonat li jolqot ir-rota ta' quddiem tan-naħa tax-xufier. Iktar tard iż-żewġ pulizija sabu lil Azzopardi b'ferita f'koxtu, bil-pulizija jixed li kien bis-sawn li ntebaħ li laqat lil Azzopardi. Xiberras saħaq li huwa kien meħlus kemm mill-inkjesta maġisterjali u kif ukoll minn dik maħtura mill-Prim Ministru u li baqa' jaħdem bħala pulizija tant li japplika u laħaq surġent. Il-qorti notat li fil-waqt li l-verżjoni taż-żewġ pulizija kienet konsistenti, kien hemm nuqqas ta' konsistenza minn Azzopardi. Minha l-oħra l-qorti qalet li l-pulizija kellu jispara tir fl-ajru bħala warning shot jersaq min-nofs jew jitlob l-assistenza. Fl-2012 il-Qorti Ċivili sabet lil Xiberras ħati u talbitu jħallas lis sewwieq is-somma ta' kważi 34,000 euro. Il-Pulizija appella mis-sentenza, bil-qorti tal-appell tnaqqas is-somma għal 23,626 euro. Madankollu ċifra xorta tlaħħaq 30,000 euro, hekk kif il-qorti ordnat li jħallas l-imax li jakkumula minn Ġunju tal-2012, id-data tal-ewwel sentenza.